attilom bitmexxija ta' gvern nazzjonalista għandkom moħħ komistri li se jkollkom fil-gvern partit li sa joħloq 25,000 post ta' xogħol. Hija din id-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt laqa taħt it-tinda fl-iklin bit-tema bil-fatti fidejna. Laqa li matula huwa saħaq illi x-xogħol huwa l-aktar importanti għaż-żgħażagħ tal-imkast u mhux iċ-ċabċipu li bbujjar tagħna l-erba. Kemm dawk li ċabċpu u kemm dawk li bbujjaw fl-aħħar mill-aħħar jafu li jistgħu jdumu jċabċpu sada fil-għodu u jistgħu jdumu jibbujaw sada fil-għodu għax li jgħottu huwa sa jsibu x-xogħol meta jiggradwaw mill-imkast. Matul din il-laqa Lorenz Gonzi saħa illi fl-aħħar jiem waqgħet kompletament il-maskla tal-Labour. Ma tistax toġob il-kulħadd il-ħin kollu, int ma tistax tiqfa tippreżenta faċċata li warajha jkun hemm affarijiet oħrajn u dal-ġranet rajna x'hemm moħbi wara din il-faċċata. Jgħidulna Malta tagħna l-kol. U mbagħad imorru fassa tal-Pulizija u jażlu jażlu Pulizija li hu Laburist. Jgħidulna Malta tagħna l-kol. Mbagħad jekk ikun hemm xi investigazzjoni ħolli għalihom is-Super One front page. Imma jekk tkun xi ħaġa li tmiss il-każin tal-Labour tagħhom, dak moħbi, dak ara ma jmurx xi ħadd jitkellem, ara ma jfettilhom. Mbagħad mhux hekk. Araw l-ipokrisija, araw l-ipokrisija. Mbagħad jiġu, jippreżenta lilu nnifsu u jgħidu x'aħna whistleblower. Mbagħad għax ikun hemm xi ħadd li kixfilhom awwarhom, addijo whistleblower issa addijo whistleblower. Fi kliem il-Prim Ministru, issa kulħadd qed jinduna lil Malta Labour Party għadu l-istess, minkejja li jipprovejju l-istampa sabiħa. Daw għadhom jirraġunaw bl-istess mod. Lipsu l-ingravata blu, però wiċċhom baqa aħmar wiċċhom. Fost dawk li tkellmu fl-iklin kien hemm Emily Barbarosant, om u mara tad-dar illi fukat fuq l-opportunitajiet kbar għan-nisa li jridu jkomplu jaħdmu u anke għall-ommijiet li jużaw il-faċilitajiet moderni ta' childcare. Interventi ieħor sar minn Joe Farrugia missier ta' żewġ titfal illi ringrazzja lill-Gvern għall-opportunitajiet kbar ta' xogħol illi nħolqu fl-aħħar 5 snin. Waqt id-diskussjoni, issemmaw ukoll każijiet ta' proprjetà illi ttieħdet mill-Labour Requisition Order bil-Prim Ministru jgħid illi din għandha minnu fih tingħata lura mill-partit ta' Muscat. Sa dan it-tant il-Prim Ministru sellem lill-ħaddiema ta' l-Air Malta u saħaq illi l-aħħar ċifri li għandu l-Gvern juru illi l-linja tal-Ajru Nazzjonali qed tagħti riżultati illi jagħmlu lna kuraġġ.